Il-ħadd it-tajjeb. Illum 9 ta' Mejju, is-sitt ħadd tal-Għid. Illum niċċelebraw ukoll Jum l-Omm. Nilqakom għal din il-quddiesa mmexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna mill-Knisja ta' Ġesu Nazzarenu iż-Żejtun. Jikkonċelebraw Monsinjur Charles Cordina, il-Vigarju Episkopali għad-Djakonija, u Dun Nicolas Paċ, l-Arċiprit tal-Parroċċja taż-Żejtun. Illum ninsabu f'din il-Knisja tal-Konvent tas-Sorijiet Missjonarji ta' Ġesu Nazzarenu fejn fit-tmiem il-quddiesa se jiġi inawgurat shelter ġdid għan-nisa u tfal tagħhom vittmi ta' vjolenza. Dan ix-shelter li ser jingħata l-isem Il-Milja se jitmexxa mill-Knisja permezz ta' Fondazzjoni Sebħ. Tassilma u l-art is-sid smajta ġensi dmum u l-krib kull min jgħix fid-dlam u dnub neħilsu fis jien li ħlaqt il-kwikeb żbir Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, amen. Il-paċi magħkom. Qegħdin f'din il-Knisja sabiħa, iż-Żejtun, ripid-dar anke personalità l-Eċċellenza tiegħu il-President u ta' Mrs. Vella, insellmulhom, nirringrazzjawhom tal-preżenza tagħhom kif nirringrazzjaw ukoll diversi awtoritajiet u mod speċjali s-sorijiet missjonarju ta' Ġesu Nazzarenu li qegħdin jilqgħuna u qegħdin ukoll jilqgħu din l-inizjattiva sabiħa tal-Fondazzjoni Sebħ li dan l-ambjent sabiħ li jfakkar ukoll il-ħidma tal-mibki Monsignor Emanuele Gallia, Isqof Awżiljarju ta' Malta, jospita ambjent residenzjali u ta' terapija għal ommijiet li jkunu f'diffikultà li jkollhom bżonn mument ta' għajnuna.
għalihom u għal-uliedhom. F'jum l-om aħna nsellmu lill-ommijiet kollha u niftakru li l-ommijiet mhux dejjem ikollhom ġranet ta' riħ fuq, kultant ikun riħ isfel ukoll. U jkun jum l-om għax ikun ukoll jum l-imħabba tal-om. B'xi mod jum l-om huwa kull jum tas-sena. Il-mulej llum jistedinna għal din l-imħabba aħna u niftakru x'jgħid Ġesu fuq l-imħabba ma nistgħux ninsew l-ommijiet kollha tad-dinja. Anke dawk li jkunu jinsabu f'diffikultajiet partikolari u għalhekk għandhom bżonn għajnuna speċjali. Il-Knisja f'Malta, anke bl-għajnuna tal-Istat, qed timpenja ruħha biex ommijiet li jkunu f'mument ta' diffikultà ikollhom kenn u serħan il-moħħ. Fil-bidu ta' din il-qudiesa jew nitolbu maħfra l-Alla. Aħna l-uliet nitolbu maħfra ta' kemm il-darba weġġajna lill-ommijiet tagħna forsi mingħajr ma ħsibna biżżejjed konna qegħdin nagħmlu u nitolbu l-mulej jaħfrilna dnubietna kollha. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Jeħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smawijiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, irrodulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missi li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier, int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina, int li tneħħi dnubiet tad-dinja il-tana, int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina, għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek l-għoli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla li tista' kollox għamel li niċċelebraw b'ħerqa kbira dawn il-ġranet ta' ferħ li fihom qegħdin nagħtu ġieħ lill-mulej li qam mill-imwiet. U għatina li l-istess semil tagħna ikun xhieda tal-ġrajja li qegħdin infakru. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħix u jissaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. X'ħin daħal Pietru fid-dar ta' Kornelju, dan mar jilqgħu u ntefa' f'riġlejh jagħtih qiegħa. Imma Pietru qajmu u qallu: Qum, jien bniedem ukoll. Pietru qabad jitkellem u qal: Issa tassew qiegħed nifhem li Alla ma jħares lejn wiċċ ħadd, imma jilqa' lil kull min għandu l-biża' tiegħu u jagħmel is-sewwa, ikun minn liema poplu jkun. Meta Pietru kien għadu qiegħed jgħid dan, l-Ispirtu Santu niżel fuq dawk kollha li kienu jisimgħuh. Dawk li kienu marru ma' Pietru, Lut li kienu hemmnu, staġbu kif Alla sawwa bid-don tal-Ispirtu Santu fuq il-pagani wkoll. Għax semgħuhom jitkellmu bl-ilsħna u jfaħru l-kobor ta' Alla. Imbagħad Pietru qal: Jista' xi ħadd jiċħad l-ilma tal-magħmudija lil dawn in-nies li ħadu l-Ispirtu Santu bħalma ħadnieh aħna wkoll? U wordna li jitamdu fl-isem ta' Ġesu, imbagħad huma talbuh jibqa' għal ftit jiem magħhom. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Il-mulej wera l-ġustizzja tiegħu lill-ġnus. Flimkien, il-mulej l-ġustizzja tiegħu lill-ġnus. Għannu lill-mulej għanja ġdida, għax għamel ħwejjeġ tal-għaġeb. Ġibitlu ir-rebħa l-lemenija tiegħu
u d-drieħ imqaddes tiegħu flimkien il-mulej wera l-ġustizzja tiegħu lill-ġnus. Arra fil-mulej is-salvazzjoni tiegħu, f'għajnejn il-ġnus wera l-ġustizzja tiegħu. Ftakar fit-tieba u l-fedeltà tiegħu mal-poplu ta' Iżrael flimkien il-mulej wera l-ġustizzja tiegħu lill-ġnus. L-art kollha minn tarfa l-ieħor rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għajtu bil-ferħ lill-mulej fl-art kollha, infexxu fil-għena ifirħu u għannu flimkien il-mulej wera l-ġustizzja tiegħu lill-ġnus. It-tieni qari. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwan Apostlu. Eżis, ejjew inħobbu lil xulxin għax l-imħabba ġejja minn Alla. U kull min iħobb u imwieled minn Alla u jaraf lil Alla. Dak li ma jħobbx ma jarafx lil Alla għax Alla hu imħabba. B'dan deret l-imħabba ta' Alla fina għax Alla bat lill-Ibnu l-waħdini fid-dinja biex ngħixu bih. U hawn qiegħda l-imħabba mhux għax aħna ħabbejna l-Alla imma għax ħabna hu u bat lill-Ibnu biex ikun ta' tpattija għal dnubietna. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lill-Alla. F'dil-Knisja ġbarna aħna l-kol u ġejna għax ħassejna l-bżonn biex aħna l-kol nifirħu vera mħabba. Xin niftakru kemm Ġesu viċin għax u l-fedej tal-min imbik il-kol infexxu namnu Halleluja. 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 Jekk xi ħadd iħobbni iħares kelmti jgħid il-mulej u missieri jħobb u aħna niġu u nagħmlu għandu. Halleluja. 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 Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu kif ħabbni missieri hekk ħabbejtkom jiena, ibqgħu fl-imħabba tiegħi. Jekk tħarsu l-kmandamenti tiegħi, intom tibqgħu f'imħabbti kif jiena ħarist il-kmandamenti ta' missieri u qiegħed f'imħabbtu. Għedtilkom dan biex il-ferħ tiegħi jkun fikom u biex il-ferħ tagħkom ikun sħiħ. Dan hu l-kmandament tiegħi li tħobbu lil xulxin kif ħabbejtkom jien. Ħadd m'għandu mħabba akbar minn din li wieħed jagħti ħajtu għal ħbiebu. Intom ħbiebi jekk tagħmlu dak li jiena nikmandakom. Ma nsejħilkomx aktar qaddejja għax il-qaddej ma jafx jagħmel sidu. Sejjaħtilkom ħbieb għaliex kull ma smajt mingħand missieri jiena għarraftulkom. Mhux intom għażiltu lili imma jien għażilt lilkom u ħtartkom biex tmorru tagħmlu l-frott u l-frott tagħkom jibqa'. Ħalli kull ma titolbu lill-missier f'ismi huwa jagħtihulkom. Dan hu li qiegħed nikmandakom li tħobbu lil xulxin. Il-kelma tal-mulej. Ek ħabbejtkom jien.
Dan il-klim Ġesu jgħidu f'dak il-jum għażiż li aħna nafuh bħala ħamis ix-xirka. Ftit sigħat wara din il-kelma għażiża ta' Ġesu jiġi tradut, bewsa, arrestat, ittorturat, ikkundannat bla ħtija u msallab. Hekk ħabbejtkom jien. Ibqgħu fl-imħabba tiegħi. Illum f'jum l-om ma nistgħux nitkellmu dwar l-imħabba u ma naħsbux fl-om. L-om bħajjita iżjed milli bi kliema tallimna x'inhi l-imħabba. Ġesu jitkellem dwar il-komandamenti tiegħu. Imma meta jagħżel wieħed imur lejn il-qalb ta' kollox. Dan hu l-kmandament tiegħi li tħobbu lil xulxin kif ħabbejtkom jien. Il-qaddej ta' Alla Ġwanni Pawlu l-ewwel li għamel Papa l-ftit jiem fl-1978 ta' 4 udjenzi ta' nhar Erba', il-mument meta l-Papa jitkellem mal-poplu li jmur il-Vatikan jiltaqa' miegħu. U f'waħda minn daw ir-riflessjonijiet tkellem ukoll dwar Alla li mu missier imma jaf ukoll iħobb bħalma tħobb l-om. X'inhi l-imħabba partikolari? Mhix biss imħabba li tilqa' u tagħti l-ħajja, imma imħabba li ssegwik mill-qrib u mill-bogħod. Il-ħarsa tal-om fuq ulieda huma min huma, għamlu x'għamlu, hija dejjem ħarsa ta' ħniena, ħarsa ta' modrija. Aħna nixtiequ nirringrazzjaw il-Alla tal-ġenju tal-om. Itwellet fid-tbatija u tagħti l-ħajja u l-ferħ. Trabbi fil-ferħ u fid-tbatija. Imma anke l-missier għandu sehem f'din l-imħabba tal-om. It-traġedja hija meta dawn l-imħabbiet jitbedu jew jitilfu it-toma bnina tagħhom. Aħna t-talba li nagħmlu lil Mulej llum hija talba għall-omijiet tagħna, għall-omijiet kollha tad-dinja. Immaġinaw persuna f'sitwazzjoni diffiċli. Imqar f'nofs baħar fil-Mediterran, jew il-ħabs, jew f'residenza għar-rikuperu ta' minu dipendenti mid-droga, jew inkella f'ambjent fejn għandu bżonn jitbiet minn ommu. Immaġinaw il-qalb ta' dik l-om għal dak iż-żagħżugħ, għal dik iż-żagħżugħa, għal dak l-iben, għal dik il-bint. U jekk tifhem il-qalb tal-om, tibda tifhem xi ftit il-qalb ta' Alla. Kif jista' jkun ta' qalbek mill-imħabba ta' Alla jekk hu ifakkrek fi xbija sabiħa tiegħu meta takil l-ommok. Jista' jkun bħalma qal darba l-Papa Franġisku li l-om mhijiex il-modella l-ikbar li hawn fid-dinja jew inkella mhijiex dik li forsi wieħed ipinġi fl-immaġinarju tiegħu, imma l-kwalità essenzjali ta' dik il-mara lik hija li ommok. Illum insellmu lill-ommijiet tagħna ħajjin u mejtin. Illum insellmu lill-ommijiet li għaddejjin minn mumenti ta' diffikultà. Meta nara daw il-jiem il-footage li ġej mill-Indja immarkata b'mod drammatiku
mill-pandemija tal-COVID-19. Naħseb f'tant familji mill-quta. Ommijiet li qegħdin imutu minħabba din il-pjaga. Ommijiet li qed itilfu lil żwieġhom lil uliedhom. L-om iġġorr il-ferħ tad-dinja imma ġġorru wkoll in-niked. Ejjew nitolbu lil Mulej li meta rid jiġbor il-kmandamenti kollha ma kkumplikax wisq il-ħajja. Imma forsi tagħna l-isbaħ u li tqal wieħed. Dan hu l-qiegħed nikmandakom li tħobbu lil xulxin. Xi ħaġa li nixtieq ngħid liż-żgħażagħ imma anke lill-kbar li għad għandna x-xorti li għandna lill-ommijiet magħna. U anke lil dawk li l-ommijiet ormai qegħdin il-ġenna għax jekk hawn qaddisin fid-dinja l-ewwel jikkwalifikaw huma l-ommijiet bir-rispett kollu lejn il-missirijiet. Forsi l-missijiet minħabba l-paċenza li jkollhom jieħdu, imma dak imbagħad fil-Father's Day. Imma is-suġġeriment li nagħti liż-żgħażagħ imma lil kulħadd li meta niċċelebraw il-birthday tagħna aħna nippretendu li aħna ċ-ċentru tal-attenzjoni għal dak il-jum. Għalik, għal ommok, għal missierek, dik hija l-Mother's Day, dik hija l-Father's Day. Meta tiċċelebra t-twelid tiegħek, ftakar min ġabek fid-dinja. Thank you card, bukket fjuri, u d-disa ruħa jekk m'għadix magħna. U hekk il-birthday tiegħek ikollu ferħ ta' min ma ħasibx bih fin nifsu. Imma ftakar is-siġra minn fejn ġie u l-eruq tagħha. Niftakru għadi fil-birthday tagħna u għal-veru Mother's Day, il-veru Father's Day. Jina nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U għal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh. U fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu Mulej li jagħti l-ħajja, li ġej mill-missier u mill-liben, li hu meqjum u mweġġa' flimkien mal-missier u mal-liben, u li tkellem f'hom il-profeti. U fi Knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqar ma' mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ejjew inresqu t-talb tagħna bl-interċessjoni ta' Om Ġesu, Marija. Missier Qaddis nixtieq nitolbok għal dawk in-nies speċjalment in-nisa u t-tfal li għaddejjin minn abbuż u m'għandhomx il-kuraġġ li jitkellmu. Nitolbuk ittihom il-kuraġġ biex ma jaqtawx qalbhom u jfittxu l-għajnuna sabiex bekk jirċievu il-protezzjoni li għandhom bżonn. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbu Mulej għall-ommijiet kollha f'dan il-jum speċjali ta' jum l-om
Niftakru b'mod speċjali għal dawk in-nisa kollha li qegħdin irabbu tfal waħidhom, dawk l-ommijiet li sfaw abbandonati jew imweġġajn minn uliedhom. Nitolbuk mulej biex tħares lill-ommijiet kollha u tihom is-saħħa u l-paċenzja u timlihom bil-barka tiegħek. Niftakru wkoll fl-ommijiet kollha li ħallew din id-dinja, nitolbu. Nitolbuk mulej biex tbierek l-residenti u ħaddiema li deħlin f'dar il-milja, biex tkompli tħarisna u tixet id-dija ta' wiċċek fuqna. Nitolbuk tkompli tħares lejna bimħabba bi Kristu Sidna, nitolbu. Nitolbuk mulej għal dawk in-nies kollha li huma morda jew għaddejjin minn żmien diffiċli. Nitolbuk tkompli tħarishom u timlihom b'kuraġġ biex ma jaqtawx qalbhom u jżommu t-tama fik. Għal dan nitolbuk mulej. Smana nitolbuk mulej. Praise the Lord and God praise Jesus. God bless my mom, my sister and the whole society. Bless the police, all houses, shops, shelters and our friends and her kids. We pray for the perpetrators of abuse of violence, for them to recognize that their actions have hurt their loved ones as well as for them to understand that they need support in order to stop the violence. Lord, for this we pray. Lord, hear us. We pray for all those individuals who have believed in the service by contributing, funding, donating, or volunteering. We ask, Lord Jesus, that you keep your loving hands on them and protect them as they continue their journey through life. Lord, for this we pray. Lord, hear us. Lord, graciously hear us. Nitolbuk mulej tilqa' t-talb tagħna u tagħtina l-imħabba li tmexxi l-qalb tagħna bi Kristu Sidna. Sibijiet nandawru lejn l-artar u narraw is-sagrifiċċju tas-salib. F'dal-mument offruta lilna l-kol biex fuqek tieħu t-toqol ta' kuljum. Mulej fidejk jinnagħti ħajti lilek, mulej fidejk ma dal-ħobs u l-inbit. Mulej fidejk hawn ir-rieda tiegħi fuq dan l-artar. Hawnhi mulej, hawnhi. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jitlaq quddiemek mulej it-talb tagħna flimkien mal-offerta li qegħdin nagħmlulek biex jista' li joġbok tnaddafna minn ħtijietna, nitħejjew b'ħajja tajba għas-sagramenti tal-ħnina tiegħek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek. Iżda b'ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. Bieħu li tiddaw li jitwildu għal ħajja ta' dejjem, bih il-bibien tas-saltna tas-sema jinfetħu għal fidili. Għax il-mewt tiegħu erdet il-mewt tagħna u bil-qawmin tiegħu qomna l-koll għal ħajja ġdida. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinżġulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek.
Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, Osanna fl-għoli tas-smowit, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, Osanna fl-għoli tas-smowit. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħall-kalċi reġa' ratti l-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Deċidejt mulej li ħajt irrid nagħtik, jien nofrilek li nifsi kif jien. Ħudni f'idejk u għamel bija dak li trid, kun int mulej is-sit ta' ħajti. Hawn jien mulej, jien lesta li kwal kull ma trid. Hawn jien mulej, b'imħabba kbira lik. Hawn jien mulej, u hekk mandani dak li trid. Hawn jien mulej, iddeċidejt. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokuntana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku. Miegħi qaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu. Kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smowit jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja
tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissatna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li jien trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek ifrit minnek il-missieru bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. Intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għalija ħarsin u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li neħi d-nubiet tad-dinja, ħennin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Nersaq lejk mulej, biddel din il-qalb. Mill-ġdid il-grazzja qiegħda tfur minn ġo fik, Ġesu. Jien intbagħt mulej, innuqqas li nsir fl-emil jitħassar minnu fih. Bil-qawwa ta' mħabtek żommni qrib, ħannaqni b'imħabtek. Ressaqni lejk, ħankun dejjem dejk. Tama fik, jinnola l-fuq bħal-lajkla. Nunew it-tnej fl-imkien, l-spirtu intu jien, bil-qawwa ta' mħabtek. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bil-ħaq
fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Żommi qrib ħannaqni b'imħabtek, ressaqni lejk ħankun dejjem dejk. Bittama fik jien nola l-fuq għall-ajkla, nolew it-tnejn flimkien, fl-ispirtu intu jien, bil-qawwa ta' mħabbtek. Nolew it-tnejn flimkien, fl-ispirtu intu jien, bil-qawwa ta' mħabbtek. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti ġeddidna l-ħajja ta' dejjem bil-qawmin ta' Kristu mill-imwiet. Kattar fina l-frott tal-misteru tal-għajt u imla l-ruħna bil-qawwa tal-ikel li salvana bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. ġejt qudiemek nitlob, f'qalbi kollha dama fik, dan il-jum tant sabiħ mħabbti rrid nagħtik. Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum, benedicta tu. Ħarste kollha l-eqwa, titfa' fuq id-dawl ħanin, om ta' Ġesu u sibi int kun ommi tul is-snin. Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum, benedicta tu. Bħalek ħajti nofri, kull ma għandi, kull ma jien, għallimni int naqdi bil-ferħ il-Kristu kull imkien. Naslu fit-tmiem din il-quddisa tal-ħadd mill-Knisja ta' Ġesu Nazzarenu iż-Żejtun li tinsab fil-Kunvent tas-Sorijiet Missjonarji ta' Ġesu Nazzarenu. Nistedinkom tibqgħu segwu din ix-xandira hekk kif ftit minuti oħra Monsinjur Arċisqof se jinawgura shelter ġdid għan-nisa vittmi ta' vjolenza u abbuż, immexxi minn Fondazzjoni Sebħ. Dominus tecum, benedicta tu. Ġejt qudiemek nitlob,
B'investiment ta' €1,000,000 mill-Knisja f'Malta, dan ix-shelter il-ġdid bl-isem Il-Milja se jilqa' nisa u wliedhom li għaddew minn abbuż jew vjolenza, fosthom vittmi ta' vjolenza domestika, traffikar tal-bnedmin, prostituzzjoni sfurzata kif ukoll abort sfurzat. Il-Milja li huwa shelter tat-tieni stadju jinkludi 12 appartament fejn jistgħu jgħixu 36 persuna. Il-binja li tinsab f'dar Ġesu Nazzarenu ġiet immodernizzata u mamra apposta għal ħtiġijiet tan-nisa u tfal tagħhom. Il-Milja ser jieħu post ix-shelter li kien f'dar Qalb ta' Ġesu fil-kumpless tal-Istitut Adelaide Cini li l-Arċidjoċeżi tat lil Hospice Malta għat-twaqqif ta' St. Michael's Hospice li se jipprovdi servizzi ta' kura paljattiva għal pazjenti b'mard terminali. Dan ix-shelter il-ġdid ser jitmexxa mill-Fondazzjoni SEP li hija għaqda mhux governattiva tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tmexxi 4 djar residenzjali għal tfal u żgħażagħ. Fondazzjoni SEP tmexxi wkoll servizz ta' ħidma soċjali ta' prevenzjoni u sapport fil-komunità fil-Ħamrun u l-Marsa. Il-Knisja f'Malta ilha għal dawn l-aħħar 20 sena toffri s-servizz ta' shelter tat-tieni stadju biex toffri kenn u appoġġ lin-nisa vittmi ta' vjolenza u anke għajnuna lil uliedhom. You fill up my senses like a night in the forest, like mountains in springtime, like a walk in the rain, like a storm in the desert, like a sleepy blue ocean. You fill up my senses, come fill me again. Come let me love you, let me give my life to you. Let me drown in your laughter, let me die in your arms. Let me lay down beside you, let me always be with you. Come let me love you, come love me again. You fill up my senses like a night in the forest, like the mountains in springtime, like a walk in the rain, like a storm in the desert, like a sleepy blue ocean. Okay. Eccellenza Presidenta Malta u Sinjura Vella, Eccellenza Arċisqof Xikluna, Onorevoli Ministru Falzon, Onorevoli Buttigieg, mistednin distinti, kollegi, u fl-aħħar iżda mhux l-inqas, eżis residenti, illum qegħdin hawn għalikom u għal dawk kollha li ser jagħmlu użu minn dan is-servizz fix-xhur u snin li ġejjin. Huwa ta' pjaċir kbir għalija li nilqakom għal dan l-avveniment importanti tal-inawgurazzjoni tad-dar residenzjali Il-Milja, fjum speċjali dedikat lill-ommijiet.
Niftakar meta 3 snin ilu ingħaqad ma' Fondazzjoni Sebħ, il-proġett taż-żejtun kien wieħed mill-ewwel proġetti li kellimni dwaru id-direttur preċedenti. Dak iż-żmien il-ħaddiema u r-residenti kienu ħossuha diffiċli li kien ser ikollhom jitilqu mill-binja dar Qalb ta' Ġesu, dar li kienet saret sinonima mas-servizz residenzjali li kienet toffri Fondazzjoni Sebħ. Iżda maż-żmien kulħadd intebaħ kif din fetħitilna opportunità biex inkomplu niżviluppaw u ntejbu s-servizz li kien qiegħed jingħata. Permezz ta' dan stajna skużawni. Permezz ta' dan l-investiment li għamlet il-Knisja, investiment ta' madwar €1,000,000, stajna nibnu dan il-proġett. Proġett illi fih ser jilqa' nisa u tfal. Sar ħafna xogħol, investejna ħafna, ħdimt ma' ħafna u ħafna nies. Nixtieq nirringrazzjahom minn qalbi, nirringrazzja lil dawk li taw semhom f'dan il-proġett. Ħdimt mill-qrib tagħkom. Mingħajrkom ma kienx ikun possibbli li nagħmlu dan il-proġett. Grazzi wkoll lis-sorijiet illi laqgħuna hawnhekk. Grazzi tal-paċenzja illi ħadtu tul dan iż-żmien illi konna qegħdin nagħmlu dan l-investiment. Wara evalwazzjoni li saret, ġie deċiż illi l-milja jibda jilqab fih mhux biss nisa li esperjenzaw vjolenza domestika, iżda nisa li sofrew kull forma ta' vjolenza u abbuż, fosthom vittmi ta' traffikar uman, prostituzzjoni sfurzata, abort sfurzat u oħrajn. B'hekk aħna wkoll qegħdin nikkontribwixxu fl-implementazzjoni tal-Konvenzjoni tal-Istanbul. Ser inkomplu naħdmu ma' diversi NGOs oħra kif ukoll entitajiet governattivi biex flimkien noffru l-aħjar protezzjoni lil dawn in-nies. Il-milja ser jestendi s-servizz minn 9 għal 12 familja u jakkomoda massimu ta' 36 persuna. Is-servizz huwa offrut għal perjodu ta' 18-il xahar u jassisti lir-residenti biex jitrattaw l-effetti traumatiċi li ħalla fuqhom l-abbuż u jerġgħu jibdew jgħixu ħajja il-bogħod minn dan l-abbuż. Hawnhekk nixtieq nirringrazzja lil ħaddiema ta' Fondazzjoni Sebħ li permezz tagħhom il-Knisja tista' tkompli timpenja ruħha biex toffri dan is-servizz. Nieħu l-opportunità nirringrazzja wkoll l-Onorevoli Ministru Falzon tas-sapport tiegħu kif ukoll tal-assistenza finanzjarja li joffri lill-Fondazzjoni Sebħ biex flimkien mal-impenn tal-Knisja u benefatturi oħra tkun tista' tkompli topera dan is-servizz. Nirringrazzja lil diversi benefatturi illi għenuna biex inlestu dan il-proġett, fosthom il-Grupp Camminiamo, la Vallette Rotary Club, Gebi and Friends, International Association of Women in Malta, Agape Trust Fund, Good Causes Fund u diversi entitajiet oħra u individwi illi tawna s-sosten tagħhom. Huwa biex xieraq li ngħaddilkom ukoll messaġġ mingħand ir-residenti wara kollox illum huma l-protagonisti. Proset li wasaltu biex tatuna ambjent aktar komdu, privat u adattat għal bżonnijiet tagħna li ser jippreparana biex inkunu aktar indipendenti. I am looking forward to being able to sit down at my kitchen table together with my children, to eat a warm meal and hear about their day. Wieħed mit-tfal qal ukoll, I like that there will be a lot of space to play outside. I want to play on a big slide and to have a big trampoline for my sister to jump on. Grazzi mill-qalb lill-istaff kollu tal-li taċċettawna kif aħna u ta' dak li tagħmlu magħna. Nemmen li bħala soċjetà huwa importanti li nifhmu li kull individwu huwa differenti, li kulħadd għandu l-bżonnijiet u l-kapaċitajiet tiegħu. B'hekk biss nistgħu nassiguraw li kulħadd jħossu aktar aċċettat. Nixtieq nagħmel ringrazzjament minn qalbi lil ħaddiema kollha illi ħadmu f'dan il-post. Uħut minnhom ħdimt qrib ħafna tagħkom. Tafu minn intkom m'għandix għalfejn insemmikom, però mingħajrkom ma kienx irnexxielna naslu fejn wasalna llum. Grazzi minn qalbi. Nagħlaq b'ringrazzjament dan il-messaġġ. Minn qalbi nixtieq nirringrazzjakom. Nifissimkom nappella biex flimkien inkomplu naħdmu biex intejpu s-servizz u nappella lil kull membru tas-soċjetà li jimpenja ruħu biex kull persuna tiġi protetta minn kull forma ta' abbuż. A word in English for the benefit of our English-speaking resident. Thank you for trusting us with your lives, your pains, your dreams, your wishes.
We are honored that you give us the opportunity to support you and walk by your side during this journey of recovery from the abuse you suffered. Nixtieq nagħlaq b'ringrazzjament lill-Eċċellenza Arċisqof. Grazzi mhux biss tal-investiment finanzjarju kbir li għamlet il-Knisja fi żminijiet diffiċli. Iżda fuq kollox, nirringrazzjak tal-li qiegħed tkompli tavdana biex fisem il-Knisja noffru kenn u support lin-nisa li esperjenzaw vjolenza. Nassigurak li ser inkomplu nagħmlu ħilitna biex nagħtu dan is-servizz mhux biss bi professjonalità, iżda b'imħabba u dedikazzjoni. Ser nibqgħu impenjati biex nassistu lir-residenti ħalli jiksbu lura d-dinjità u l-indipendenza tagħhom. U fuq kollox biex permezz ta' dan is-servizz jilħqu il-milja tagħhom. Grazzi. Nistieden l-Onorevoli Ministru għad-diskors tiegħu. Eccellenza, Mrs. Vella, Monsignor Arċisqof, kulħadd. Qabel xejn il-ħadd it-tajjeb u nixtieq nibda forsi naqsam ħsieb magħkom. Il-terminu biss violenza domestika, antitesi. Tistenna li tkun stmat ħażin fiżikament, emozjonalment, mhux f'darek, barra kważi taċċetta, imma d-dar hija dik il-bejta illi kull asfur, anke aħna rridu mmorru fiha. Huwa l-post fejn suppost jagħtina l-ken. U kemm hu ikraħ illi dak il-post illi nfittxuh bħala il-kukun tagħna, il-comfort zone tagħna, fil-fatt ma jkunx hekk. Anzi, ikun post fejn wieħed jiġi abbużat fis-sens wiesa' tal-kelma. Din illum inwettqu ħolma flimkien. U f'dan il-qasam kemm huwa importanti illi huwa nfittxu l-ħolm. F'ħajjitna kollha kemm aħna rridu nfittxu ħolma. Il-ħmar il-lejl l-inkubu ħadd ma jridu. Jiġi waħdu. Ma li jkollna ħolma li nistgħu nammeljoraw ftit dik il-ħajja naħseb illi huwa dover tagħna. Jiena imbarra ringrazzjamenti tas-soltu jekk tippermettuli naqsehom esperjenza personali ta' bħallum sena. Bħallum sena konna ddeċidejna l-uffiċċju illi dawk in-nisa kollha illi għandna f'shelters qed nitkellmu dwar 37 nibgħatulhom fjura għal Mother's Day insal kejk iż-żgħir. U emails tista' timmaġina xi jkolli ma ġeneralment niddirit jom. Imma waħda partikolari bqajt insomma sal-lum. Dik kienet dar illi tieħu ħsieb għadha l-istess dar. Nisa li jkollhom crisis pregnancies. U għal naftijiem bżajr magħhom u min imexxi il-home fl-għaxija tard irċivejt email. U għalt li grazzi tal-fjura u l-kejk u whatever. Għalt li ma l-isbaħ moment kien il kien hemm tnej partikolari il qabdu jiktbu għax f'ħajjithom qatt ma qalaw fjura. U dak huwa messaġġ anke lina l-koll li mhux hawn min jista' jagħmel ħafna u min se jagħmel ftit. Imma s-soċjetà hija tagħna l-koll. Ma nistgħux kull wieħed u waħda minnha jitwielet minn għandhom. Għandna dik komuni kollha kemm aħna. U allura importanti li dak id-dejn jekk ridu ngħidulu hekk ninvestuh lura. U wieħed anke b'affarijiet żgħar li forsi tajtu u hija b'daqshekk murara. Imma dak il-persuna tkun qed tgħinu. Jiena għed biżżejjed nirringrazzja lilkom kollha, grazzi. Naħdmu ħafna mal-Knisja ngħidha b'wiċċi minn quddiem u b'pjaċir kbir illum aħna l-ikbar partner fil-qasam soċjali għall-Knisja. Għandna ftehim ma' Fondazzjoni Sebħ minn barra id-dar jagħmlu ħafna xogħol ieħor fejn tidħol kura ta' tfal illi wkoll torbot malhom. Għandhom 4 homes fejn naħdmu flimkien u nawgura illi naħdmu l-koll iktar flimkien. Kemm hu aħjar illi n-nies jgħidu dik il-borma l-kbira s-soċjetà u għadbila karfusa milli jgħidu għattrila l-arseniku. U jinnawguralkom il-kumplament tal-ġurnata tajba, Happy Mother's Day lilkom il-koll, pjaċir li naħdmu flimkien il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb. Grazzi.
Eccellenza. Jekk xtaqt li llum dan l-avveniment jagħtina l-opportunità li napprezzaw il-ħidma kontinwa li saret wara ssir mill-Knisja f'Malta fil-qasam soċjali ta' pajjiżna. Kemm waqfet wara tieqaf ma' persuni li sabu ruhom fid-tbatija. Tajjeb li nġib l-attenzjoni tagħkom it-tliet binijiet kbar li huma marbutin ma' dal-avveniment li qed nagħmlu llum. Binijiet li huma monumenti ta' opri ta' karità li twettqu bil-Knisja permezz tal-lajċi u r-reliġjużi tagħha. Tliet monumenti li qed nirreferi għalihom huma dal-Istitut ta' Ġesu Nazzarenu fiż-Żejtun, l-Istitut Qalb ta' Ġesu f'Santa Venera li minnu tlaqna biex xejn hawnhekk, u l-Istitut ta' Fraddigu fil-Ħamrun li fih dan hemm l-Uffiċċju Ċentrali tal-Fondazzjoni Sebħ li qed tieħu ħsieb dan il-proġett. Nibdew bl-Istitut ta' San Ġesu Nazzarenu li fih qed nagħmlu din iċ-ċerimonja tal-lum. Dan huwa sinjal ħaj ta' ħidma li twettqet brisq it-tfal imwarba matul dawn id-90 sena li ilu mibni. Kienet Giuseppina Kurmi li bdiet din l-opera ta' karità fejn ħadet ħsieb tfal abbandonati propju hawnhekk fiż-Żejtun. Ħidma li bdiet fis-sena 1913. Wara l-mewt tal-fundatriċi twaqfet il-kongregazzjoni ta' ħajja reliġjuża biex tmexxi din id-dar u jagħtu kura lil dawn it-tfal fejn kien hawn il fuq minn 100 tifel u tifla. Dawn is-sorijiet huma l-missjonari ta' Ġesu Nazzarenu li għadhom preżenti sal-lum. Aktar tard sabu benefattur kbir fil-persuna tal-Isqof Emanuel Gallia li ġie maħtur direttur ta' din id-dar waqt li beda hu stess jgħix fiha. Fil-fatt wara mewtu li ġrat fis-sena 1974 li fdalijiet tiegħu ġew mqiegħda f'din il-binja. Semmejna l-Istitut tal-Qalb ta' Ġesu ġewwa Santa Venera minn fejn ġew dawn il-familji li se jsibu kien f'din id-dar ġdida. Dan l-Istitut tal-Qalb ta' Ġesu kien twaqqaf fuq inizjattiva ta' Adelaida Cini li ħadet ħsieb toffri wirt li kellha ta' fabbrika tal-aġin u dar residenzjali tagħha ħalli fihom tilqa' bniet, tfajliet u nisa li kienu jsibu ruħhom f'diffikultà. Qed nitkellmu fuq aktar minn 100 sena minn meta Adelaida Cini bdiet din l-opra ta' karità. Wara mewta ħadu ħsieb din id-dar ir-residenti u r-residenti tagħha is-sorijiet tal-karità taħt it-tmexxija tas-Sur Fons Marija Gallia, ħabib kbir tal-foqra u l-batuti fi gżiritna. Sentejn ilu l-Arċisqof Xikluna f'isem il-Knisja f'Malta offra din id-dar ta' Adelaida Cini lil Hospice Movement biex tkompli ssaħħaħ fiha l-ħidma utli tagħhom li jagħtu akkumpanjament u kura paljattiva lil bosta persuni li jkunu morda serjament. Il-hospice ilhom jagħtu dan is-servizz għal dawn l-aħħar 30 sena. It-tielet binja hija l-Istitut ta' Fraddigu fil-Ħamrun fejn għal dawn l-aħħar 116 sena bosta tfal foqra u l-tiema sabu refuġju u kura f'dan l-istitut. Inizjattiva għal din l-opera ta' karità ħada Fradigu Bonanno, għajk Franġiskan, li sab fil-Markiż Giuseppe Xikluna benefattur li bnilu dan l-istitut. U li x-xogħol tal-bini tiegħu tlesta fis-sena 1905 wara l-mewt tal-istess Fradigu. Dawn it-tfal f'din id-dar kienu taħt il-kura tas-sorijiet Franġiskani tal-Qalb ta' Ġesu. Illum f'din id-dar hemm numru ta' tfal li qed jieħdu ħsiebhom lajċi tal-Fondazzjoni Sebħ. F'din l-istess dar hemm uffiċċji ċentrali tal-istess Fondazzjoni Sebħ li tieħu ħsieb it-tmexxija ta' djar tal-Knisja tfal. L-istess fondazzjoni tieħu ħsieb ukoll is-servizz li toffri il-Knisja lin-nisa u l-tfal li jsibu ruħhom f'diffikultà u li dan l-aħħar kienu qed jingħataw kien f'dar Adelaida Cini. F'din id-dar ukoll hemm bħalissa l-programm Kids tal-Richmond Foundation li qabel kienu milqujin hawnhekk f'din id-dar. Fil-mafkar ta' Fraddigu li tinsab fil-pjazza msemmija lieh fil-Ħamrun hemm dawn il-kelmiet inċiżi fil-pedestal. Kristu iqanqalna biex nagħmlu opri ta' karità. Dan hu li qed iħeġġiġna biex inkomplu b'din il-ħidma. Eccellenza, Mrs. Vella, Madre, Ministru, Onorevoli, nirringrazzjakom ħafna tal-preżenza tagħkom illum. Jiena diġà għamilt omelija, mhux se nagħmel paneġġierku ieħor, imma xtaqt nirringrazzja grupp ta' nisa
u nfakkar fil-maternità spiritwali tagħhom. Għax aħna napprezzaw il-maternità naturali tal-om li welditna. Imma l-mulej anqal nisa li jagħtu ħajjithom u jsiru ommijiet ta' ħafna. Hekk kienu l-missjonarji ta' Ġesu Nazzarenu li fi żmien mitwaqqif tagħhom minn lajka bħalma semma Monsignor Charles ħasbu għad-dinjità ta' ħafna ta' mijiet ta' tfal. Illum madre nixtieq nirringrazzjak u l-komunità tiegħek talli il-patrimonju tal-benifatturi tagħkom, tal-fundaturi tagħkom, tal-Mikki Monsio Gallia, illum qed taqsmuh ma' nies oħrajn li għandhom bżonn ħafna lajnuna. Intom qed tkomplu il-maternità spiritwali tagħkom. Jiena nixtieq nirrikonoxxih dan u nirringrazzja l-Alla ta' doni kbir. Jiena nixtieq ningħaqad ma' Monsignor Ċisqof meta tagħmel referenza għall-ommijiet jew mas-sorijiet illi għamlu snin twal jieħdu ħsieb mijiet u mijiet ta' tfal orfni jew abbandonati jew tfal ġejjin minn familji mkissrin li baqgħu għaddejjin fil-missjoni tagħhom tul da snin kollha. Jiena kelli il-vantaġġ li trabbejt kważi f'di triq, iftakru jinbena u ġew il-kappella, l-kolonni għaddejjin fuq it-tiben, fuq it-trakkijiet. Niġu nħabtu biex nqerru għand l-Isqof Gallia u nixtru xi osti biex nqogħdu nikluhom. U mbagħad snin twal li għamilt u ta' dan għandi l-ikbar sodisfazzjon bħala tabiba u ġew nara s-sorijiet u t-tfal u nara wkoll riplaħħar l-idea ta' madre, ta' mothers units li bdew jagħmlu ħalli t-tfal ma jibqgħux reġimentati imma jiġu miġburin familji. Kienet waħda mill-aħħar affarijiet li niftakar. U mbagħad ovvjament niftakru żmien meta kien hawn ir-rifuġjati Raqqini f'dal-post u meta kien hawn ukoll anke Richmond Foundation. Ġifieri din hija d-dar hija d-dar tal-om. Din hija d-dar li minn dejjem tat sens ta' maternità, sens ta' għoża lil kull min kien qiegħed hawn ġew. U anke llum il-kliem qegħdin nażlu l-kelma Fondazzjoni Sebħ u anke l-milja u ma ġiex kelmiet is-sebħ ta' titla' x-xemx tagħti t-tama, tagħti d-dawl, tagħti l-ħeġġa għal dak li jkun u l-milja l-idea li dak li jkun jkollu ħajtu mimlija ħalli għall-inqas fi żmien li nagħmlu f'din dinja nkunu kuntenti. Jiena rrid nagħmel riflessjoni żgħira, mhux se nirrepeti dak li qalu apparti ovvjament nawgura minn qalbi suċċess il din l-inizjattiva, però qed irrifletti li m'għandniex niftaħru bin-numru ta' kemm għandna shelters għan-nisa msawta u għan-nisa vjolentati. Hija tajjeb u s-soċjetà obbligata tagħmlu dan, però ħafna drabi wieħed irid jirrifletti jekk dan hux falliment tas-soċjetà. Jekk aħna għandniex nħarsu biss li nipprovdu mezz kif dak li jkun warrab mill-vjolenza domestika, bla ma nintafa' bruħna u ġisimha biex nedukaw kontra li tkompli tiġi iktar perpetrata. Dan hu importanti ħafna u rrid nirrifletti wkoll fuq il-fatt li veru il-koppja, il-mara u r-raġel li jagħmlu violenza domestika, però fl-aħħar mill-aħħar li jibatu huma tfal. U tajjeb ħafna li wieħed l-tfal nippruvaw kemm jista' jkun nilqawlhom, kif jgħidu bl-Ingliż we shield them, nippruvaw nilqawlhom minn dawn l-esperjenzi li sfortunatament nafu li jimmarkawlhom il-karattru tagħhom u hemm anki statistika li turi li tfal ġej minn familji fejn hemm il-vjolenza domestika jafu anki huma jispiċċaw dis-sitwazzjoni. Qed nagħmel riflessjonijiet għaliex huwa importanti li wieħed jara fi programmi iktar fit-tul, id-dinja dik li hi, sitwazzjoni ta' pajjiżna hija dik li hi, imma naħseb li għandna nitfgħu iktar sorsi u iktar mezzi tagħna ħalli nippruvaw illi immorru iktar fil-fond ta' dak li qed iġib din il-vjolenza domestika fid-djar tagħna. Jiena nagħlaq billi nirringrazzja lil kulħadd, nirringrazzja lil kull min ħajġestixxi d-dar, jiena nawgura li bħalma għamlet il-ġid f'da snin kollha li la teżisti, tkompli tagħmel ġid il dawn in-nisa illi forsi mhux tor tagħhom spiċċaw vittmi ta' sitwazzjonijiet
illi mhux iktar possibbli illi jgħixu fil-qalba u fil-milja tal-familja li suppostija il-bejt ta' fejn ikun hemm l-imħabba. Jien nawguralhom, nawgura l-komunità mexxi, nista' nawgura illi sitwazzjoni taf ma tkunx faċli għaliex dawn kollha jkollhom problemi psikoloġiċi tagħhom. Jiena immullura żmien meta tara sisters hawnhekk meta kellna rifuġati raqqini hawn ġew sitwazzjonijiet drammatiċi li kellna. Jiġifieri nispera illi dawn affarijiet ma jirrepetux ruħhom. Jiena nawguralkom, nirringrazzjakom u ninaqat mal-Monsinjur meta tagħmel riflessjoni tal-kontinwazzjoni u tal-impenn tal-Knisja f'pajjiżna f'dak li huwa problemi soċjali. Kienet minn dejjem minn ta' quddiem, il-Gvern ovvjament ma' żmien daħal ukoll u nafu llum fejn hu qiegħed, però kienet il-Knisja kien diru dawra ma' pajjiżna li kienet minn tal-ewwel biex ħadet ħsieb l-anzjani, biex ħadet ħsieb il-morda, tfal orfni u kull min kellu problemi. Grazzi ħafna u minn qalbi awguri għas-suċċess ta' din id-dar. Nitlob issa lill-Eċċellenza Arċisqof biex jikxef il-lapida ibirika u jgħid talba magħna. Grazzi. All right. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, amen. Nitolbuk mulej birek dan l-ambjent, birek il-kull min b'qalb ġeneruża se jkun jgħin dan l-ambjent u għamel li aħna ma ninsew qatt il-kelma tiegħek. Dak li għamiltu ma l-iżgħar fost ħuti għamiltuh miegħi. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, amen. Grazzi. Auguri u grazzi ħafna. B'investiment ta' €1,000,000 mill-Knisja f'Malta, dan ix-shelter il-ġdid bl-isem Il-Milja se jilqa' nisa u wliedhom li għaddew minn abbuż jew vjolenza, fosthom vittmi ta' vjolenza domestika, traffikar tal-bnedmin, prostituzzjoni sfurzata kif ukoll abort sfurzat. Il-Milja li huwa shelter tat-tieni stadju jinkludi 12 appartament fejn jistgħu jgħixu 36 persuna. Il-binja li tinsab f'dar Ġeżu Nazzarenu ġiet immodernizzata u mamra apposta għal ħtiġijiet tan-nisa u tfal tagħhom. Il-Milja ser jieħu post ix-shelter li kien f'dar Qalb ta' Ġesu fil-kumpless tal-Istitut Adelaide Cini li l-Arċidjoċeżi tat lil Hospice Malta għat-twaqqif ta' St. Michael's Hospice li se jipprovdi servizzi ta' kura paljattiva għal pazjenti b'mard terminali. Dan ix-shelter il-ġdid ser jitmexxa mill-Fondazzjoni SEP li hija għaqda mhux governattiva tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tmexxi 4 djar residenzjali għal tfal u żgħażagħ. Fondazzjoni SEP tmexxi wkoll servizz ta' ħidma soċjali ta' prevenzjoni u sapport fil-komunità fil-Ħamrun u l-Marsa. Il-Knisja f'Malta ilha għal dawn l-aħħar 20 sena toffri s-servizz ta' shelter tat-tieni stadju biex toffri kenn u appoġġ lin-nisa vittmi ta' vjolenza u anke għajnuna lil uliedhom.